Għadna qed nistudjaw jekk sistema ta' trasport tal-massa tkunx finanzjarjament vijabbli. Dan qalu l-Ministru Clyde Caruana meta kien qed wieġeb domandi ta' Net News barra l-Parlament, fejn il-Ministru tal-Finanzi nnifsu ikkonferma li wara dawn is-snin kollha il-Gvern weħel mal-istudji meta fil-verità l-Labor kellu weda ċara li jagħmel il-metro. Iżda din baqgħet biss ħolma fuq l-ixkaffa u n-nies baqgħu jaħlu fit-traffiku aktar minn qatt qabel. Inna nismu ħafna bit-trasport tal-massa, ħafna anka f'dat dokument kien miktub TBA, issa il-Prim Ministru qal li għal wara l-elezzjoni ġenerali, imma il-poplu bħalissa tista' twieġbu ħanitkellmu wara l-elezzjoni ġenerali wara li inna nismu minn qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. F'dak li għandu x'jaqsam trasport tal-massa naf li qed isiru l-istudji neċessarji min-naħa ta' l-Arup f'dak li għandhom x'jaqsmu l-feasibility tal-financials. U waqt li l-Gvern qed jistudja, il-Maltin għadhom qed jaffaċċjaw il-kriżi ta' traffiku jum wara l-ieħor filwaqt li l-metro kienet biss stant ta' qabel l-elezzjoni, xi ħaġa li l-Labor ħobb jagħmel. B'kuntrast il-Partit Nazzjonalista qed ikun ċar man-nies u Alex Borg qed iwiegħed illi jvara proġett ta' trasport tal-massa mal-ewwel 100 jum minn mindu jiġi fdat bit-tmexxija tal-pajjiż biex sal-ewwel leġislatura tkun lesta l-ewwel parti ta' din is-sistema moderna tat trasport illi tant għandu bżonn pajjiżna.